Jekk il-muntanja ma tmux lejn Mawmettu jmur għand il-muntanja. Iżda ħafna drabi dan mhux qed ikun il-każ, hekk kif kważi 3/4 tan-nies jippreferu jċemplu biex jinqdew flok imorru fuq il-post. Dan ħareġ minn stħarrig tal-Misco dwar is-servizz li jingħata lill-konsumatur. L-istudju sar għall-Awtorita Maltija l-komunikazzjoni. Il-biċċa kbira tal-persuni li jippreferu jinqdew bit-telefon għandhom aktar minn 34 sena, filwaqt li dawk li biex jieħdu sodisfazzjon bħala konsumaturi jaqbdu jibgħatu email fil-maġġoranza tagħhom kienu jgħoddu taħt il-35 sena. Dwar dan ħareġ ukoll li 83% tan-nies huma sodisfatti bis-servizzi li jiġu offruti mill-kumpaniji tat-telekomunikazzjoni. Fl-istħarrig ħareġ ukoll li s-servizz offrut mill-kumpaniji kbar tat-telekomunikazzjoni huwa effiċjenti. Iva, illum urejna survey li sar minn kumpanija privata fejn wera wkoll illi il-konsumatur in ġenerali huma kontent ħafna bis-servizzi offruti mill-operaturi li huma l-Go, il-Melita kif ikun il-Vodafone. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorita Maltija l-Komunikazzjoni Buġejja tenna l-impenn tal-Awtorità sabiex jara l-pubbliku jkompli jingħata servizz ta' eċċellenza mill-operaturi. Aħna bħala Awtorità dejjem insegwu x'inhu jiġri fis-suq, għandna customer care qiegħed appost hemmhekk għal kull min huwa interessat ikollu xi problema mal-operaturi jista' jkellimna fuqu u dejjem naċċertaw ruħna illi s-servizz illi huwa mwiegħed mill-operaturi l-abbonent jieħdu kollu. Intant fis-seminar fejn ġie ppreżentat dan l-istudju tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri u saħaq fuq il-ħarsien tal-interessi tal-konsumaturi għal ġid mhux tagħhom biss iżda anke tan-negozji. Idħol fuq one.com.mt